Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Chris Fern saħaq li l-immigrazzjoni fil-Mediterran mhijiex problema ta' pajjiż wieħed, iżda sfida li teħtieġ rispons b'saħħtu mill-Unjoni Ewropea. F'intervista mal-ġurnalist Adrian Finnegan fuq il-programm Talk to Al Jazeera fuq l-istazzjon internazzjonali, Fern tenna li l-pajjiżi Ewropej iridu jaħdmu flimkien u jkunu dejjem ippreparati għal kull eventwalità u mhux biss meta tinqala kriżi, kif seħħ fl-aħħar jiem f'territorju Spanjol. Fern qal li Malta esperjenza tnaqqis qawwi fil-wasliet irregolari fl-aħħar snin wara ħidma ma' pajjiżi fl-Afrika ta' fuq. Fil-fatt huwa rrefera l-2019 meta pajjiżna ra numru għoli ta' wasliet iżda minn dak iż-żmien kien hemm tnaqqis ta' madwar 90%. Madankollu hu issa l-sitwazzjoni tista' terġa' tinbidel fi kwalunkwe ħin. Fl-istess ħin il-Ministru qal li matul is-snin Malta salvat ma' 30,000 persuna fil-Mediterran, il-kol persuni bil-ħolm u l-aspirazzjonijiet tagħhom għal ħajja aħjar. Skont Fern, l-Ewropa għandha taħdem aktar mal-pajjiżi tat-tramuntana tal-Afrika sabiex jinħolqu opportunitajiet b'mod partikolari għaż-żgħażagħ ħalli jkunu jistgħu jibnu futur f'pajjiżhom stess u ma jkollhomx għal xiex jagħmlu vjaġġi perikolużi lejn l-Ewropa. Waqt li huwa ġie mistoqsi wkoll mill-Al Jazeera dwar id-dipendenza tal-ekonomija Maltija fuq ħaddiema barranin, il-Ministru qal li l-ekonomija teħtieġ il-barranin f'setturi speċifiċi għalkemm saħaq fuq l-importanza li dawn jaslu b'mezzi legali u regolati. Huwa ddeskriva l-Mediterran bħala pont u mhux fruntiera u qal li dan m'għandux jitqies bħala linja li tifret lill-Ewropa mill-Afrika, iżda bħala spazju li jaqqat iż-żewġ kontinenti f'daqqa. There is this, to my mind, mistaken notion that the Mediterranean is a border between North and South, between the affluent Europe and the less affluent Africa. We don't see the Mediterranean as a border, we see the Mediterranean as a bridge. And this is the message that we've been giving our European partners over the years. Fern qal ukoll li Malta bħala pajjiż Ewropej u Mediterranju għandha interess li jkun hemm aktar stabilità, sigurtà u prosperità fir-reġjun. Huwa enfasizza li s-soluzzjoni għall-immigrazzjoni ma tistax tkun ibbażata biss fuq l-eluq tal-fruntieri, iżda b'aktar opportunitajiet u stabilità fil-pajjiżi tal-oriġini biex in-nies ikun jistgħu jaraw futur għalihom u għall-familji tagħhom f'arthom stess. Lil hemm mill-immigrazzjoni Fern tenna l-appoġġ ta' Malta għal soluzzjoni ta' żewġ stati bejn Iżrael u l-Palestina, għall-appoġġ Ewropej kontinwu lill-Ukrajna u għall-isforzi biex il-Libja timxi lejn elezzjonijiet li jġibu l-għaqda fil-pajjiż.